Blamont ta' ħaddiema pozittivi u taħt kwarantina u bin-nisb sebajnejn fejn imorru id-daqqa lejn l-aħħar ġimgħat ta' Diċembru ħassejni għaż żgur. Jekk in-numri jibqgħu kif inhuma, l-għajnuna ser tkun essenzjali x'wara sentejn ma nifilħuġ għal daqqa oħra. Kliem diversi negozjanti partikolarment dawk mis-settur turistiku li jagħmlu kuntatt ma' NetNews biex jispjegaw illi ż-żieda fin-numru ta' każi ġodda fi żmien il-festi ħarb titilhom il-pjanijiet tagħhom bil-kbir. Diversi sidien ta' ristoranti spjegaw illi fi żmien il-miliet l-ammont ta' kanċellazzjonijiet illi kellhom kien wieħed inkredibbli. Buħut lanqas biss kien jaqblilhom jiftħu. Oħrajn lanqas biss setgħu jagħmlu dan għax ma kellhomx biżejjed ħaddiema la darba kollha kienu maqfulin fi kwarantina. Minkejja dan kollu oħrajn kellhom ix-xogħol illi baqa' dej grazzi għal dawk il-klijenti li huma magħrufin bħala walk-ins, jiġifieri illi jidħlu fir-ristorant mingħajr booking. Nam fil-waqt, il-fejn għandu x'jaqsam l-attivitajiet tal-militu tal-ewwel tas-sena bħal parties, ċertament illi ġewwa fitwati bil-miżuri l-ġodda illi tħabbru ftit qabel il-miliet. Din is-sitwazzjoni li qed ħalli impatt qawwi fuq diversi stabbilimenti qed wassal biex bosta qed tiffaħru fuq il-medja soċjali l-proposta tal-Partit Nazzjonalista illi l-wage supplement ikun estis sal-aħħar ta' Marzu minn flok sal-aħħar ta' dan ix-xahar, kif iddeċieda l-Gvern ta' Roberta Bela. Fost oħrajn, l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti li qalet li l-industrija tal-ospitalità qed tirriskja li ġarrab ħsara irreparabbli jekk jitwaqfu ħessrem is-sussidji tal-pagi li qed iżommu eluf ta' salarji ta' impjegati fil-qasam. Barra minn hekk, il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi wkoll li l-VAT titnaqqas għal 7% għal barijiet u ristoranti bilan li tneħħi daqsxejn mill-pressjoni li fl-aħħar ġimgħat aqset lil dan is-settur.